Skont l-aħħar stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir, Net Television kien konfermat mill-ġdid bħala l-aktar stazzjon privat segwit f'pajjiżna. Dan is-survey huwa t-tielet wieħed konsekuttiv illi jpoġġi lil Net Television bħala l-aktar stazzjon privat favorit tal-Maltin u l-Awċin u jikkonferma l-istrateġija b'saħħitha li adottat il-kumpanija Net Media illi qed twassal programmi ta' kwalità għal gosti ta' kulħadd. Is-survey juri li l-istazzjon Laburista matul ix-xahar ta' Lulju naqqas minn 17% għal 15.3%. Net Television għandu xer ta' 18.4%. Iċ-ċifri ta' dan l-istħarriġ juru li Net News bħala udjenzi jissupera l-aħbarijiet tal-One, tant li bħala medja huma bejn 67,000 u 82,000 persuna dawk li jsegwu l-aħbarijiet mit-tnejn sal-ħadd. Bid-nies ikomplu jduru għal Net News bħala s-sors ewlieni tagħhom għall-informazzjoni u l-ġrajiet kurrenti. L-istess tħarriġ juri kif fuq Net FM l-aktar programmi segwiti huma l-Breakfast Show ta' Andrea Tart u l-programm ta' diskussjoni mmexxi minn Dione Borġ. Bħala stazzjon Net FM żdied minn 13% għal 14.8%.